Raġel ta' 48 sena miż-Żejtun tilef ħajtu traġikament u raġel ieħor ta' 41 sena ttieħed l-isptar Mater Dei jsofri minn att ta' ġrieħi għalkemm mhuwiex fil-periklu tal-mewt. Is-sibt tal-ħabta tad-9:09 ta' filgħodu ż-żewġ irġiel kienu qed jagħmlu xogħol ta' kostruzzjoni f'estensjoni ta' razzett tat-Tiġiġ fil-limiti taż-Żejtun. Il-vittma Żejtuni u missier ta' tifla kien iċċertifikat mejjed fuq il-post. Mill-ewwel stħarriġ deher li l-inċident seħħ meta ċedew planki li kienu qed jintużaw fil-bini tal-estensjoni. Konsegwenza ta' hekk ċedew ukoll xi ħitan minn din il-binja u r-raġel safa mirdum taħt it-tiġrif. Min informazzjoni li ksibna minn fuq il-post fejn kien hemm qatt ta' ħbieb taż-żewġ irġiel imnikta b'dak li ġara, irriżulta li ż-żewġ irġiel involuti f'dan l-inċident huma aħwa u s-sidien tar-razzett. B'kollox kienu 5 l-persuni li kienu qegħdin jaħdmu fuq dan il-proġett. B'mod immedjat fuq il-post tal-inċident issejħu l-membri mid-Dipartiment tal-Protezzjoni Ċivili u tim mediku mill-Isptar Mater Dei, dan biex seta' jinqala l-katavru tar-raġel minn qalb it-tifrik. B'dan il-każ kienet infurmata l-Maġistrat tal-Assa li ħatret diversi esperti biex jgħinuha fl-inkjesta.